Iskiet mhux risposta. Din it-tema ewlenija ta' kampanja sabiex titqajjem kuxjenza kontra l-vjolenza bbażata fuq il-ġeneru u vjolenza domestika. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli qalet li l-kampanja Maltija tingħaqad ma' dik ta' diversi pajjiżi madwar id-dinja magħrufa bħala 16 Days of Activism, attivitajiet li jibdew mill-ħadd 25 ta' Novembru li hu l-jum dinja l-eliminazzjoni tal-vjolenza kontra n-nisa u l-bniet u l-ħadd 9 ta' Diċembru, il-jum dinji dwar id-drittijiet tal-bniedem. Il-ġlida kontra l-vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika trid tkun indirizzata minn diversi fronti u katina li tinvolvi diversi persuni fosthom il-pulizija, it-tobba, il-membri tal-ġudikatura, is-social workers u anki l-medja. Il-Ministru Helena Dalli referit ukoll għall-istatistika li kienet ippubblikata il-ġimgħa stess fejn mara minn kull 6 f'Malta issofri xi forma ta' vjolenza domestika u minn dawn waħda minn kull 3 biss tirrapporta dan ir-reat. Fuq kollox iżda hemm bżonn bidla fil-mentalità. U l-Ministru kkundannat kummenti ta' individwu fil-konfront ta' deputat laburista, mistoqsija jekk bl-istess mod tikkundannax il-kummenti ta' Tony Zarb, konsulent tal-Ministru Konrad Mizzi fil-konfront ta' nisa li kienu qed jipprotestaw, il-Ministru Helena Dalli wieġbet hekk. Ministru, referejt għal xi kummenti li huma verament kundannabbli bl-istess mod. Lesta tikkundanna il-diskors ta' Tony Zarb? Jiena dejjem ikkundannajt kummenti li huma derogatorji li jagħmlu l-ħsara fis-soċjetà. Tikkundanna l-kumment ta' Tony Zarb? Jiena nikkundanna lil kull min jagħmel kummenti illi iwaqqgħu lil persuna oħra. F'Ottubru tas-sena li għaddiet Tony Zarb kien għajjar l-numru ta' nisa attivisti li kienu qed jipprotestaw quddiem Kastilja bħala prostituti u kien stedinhom imorru fis-strada stretta flok quddiem Kastilja. L-attivitajiet jiġu fit-tmiemhom f'mixja nazzjonali il-ħadd id-9 ta' Diċembru minn Blat tal-Bajda sal-Belt Valletta.